pjan, eżempju għandek familja, tfal, il-misem, xi pjan li japplika għal kulħadd tajjeb jew kont ikollu l-pjan individwali tiegħu. Illum hawn ħafna riċetti tajbin. Issa daw ir-riċetti tajbin ngħidulhom tajbin għax ġejjin minn ikel illi jkun kemm jista' jkun naturali. Issa tgħidli allura ħriġna tal-familja u borna x'imkien ma nistgħux ta' kultant invarjaw mhux ovvja. Imma da naħobb inġib eżempju. Bilanċ importanti. Jekk jiena jrid ikolli introjtu mill-karriera tiegħi, ħafna mill-ġranet tal-ġimgħa qed naħdem. Kultant mort holiday. Ekku. Fis-sibtu l-ħadd forsi naħdem inqas jew ma naħdimx, imma fil-maġġoranza tal-ġimgħa qed nirsisti. Mela jekk jiena għandi target illi inkun aktar lean, ħanuża dik il-kelma, Charlene, kemm taqbel. Illi ġifieri kolli inqas xaħam u nkun iktar toned, forsi ħwejjeġ joqogħdu li aħjar. Inkun nista' nitlanka xi taraġġ u jkolli aktar nifs mhux inqas. Għal dawk l-ambizzjonijiet irrid nara li qed naħraq aktar milli nikol. U m'hawn xejn aħjar li jaħraq mix-xaħam, però anke jgħinna għall-moħħ, għall-ġisem. Ħansaqsik infatti fuq għall-exercise.